Parti miz-Zuntier tal-Bażilika ta' San Pawl fir-Rabat ingħatat wiċċ ġdid bħala parti minn proġett li jiswa 350,000 euro. Waqt l-inawgurazzjoni tax-xogħolijiet ġie spjegat li tpoġġiet sistema ġdida tad-dawl dekorattiv u tħawlu siġar maturi taż-żebbuġ. Din iż-żona li tintuża bħala trejqa minn bosta rabtin u turisti kienet fi stat ħażin, iżda issa kull min iżura ser jara pavimentar ġdid. Hawnhekk kellek wiċċ li ma jixraqx mal-madwar u konservajna u allura għamilna wiċċ ġdid ta' pavimentar. Apparti minn hekk huwa issa post iktar sikur ukoll fejn mhux qed jidħlu l-karozzi f'din il-parti. Infrastruttura Malta żarmat l-arkata li tmur lura għas-seklu 19 u reġgħet bnieta mill-ġdid skont id-disinn oriġinali tagħha. L-Arċiprit tal-Knisja ta' San Pawl faħħar ix-xogħol ta' restawr, hekk kif dan it-Zuntier sagru issa għandu wiċċ sabiħ li jikkumplementah. Dan huwa Zuntier storiku, Zuntier tfisser ċimiterju, dan huwa ċimiterju. Ċimiterju medjevali illi hawn taħt hawn kappelel funebri illi huma antiki ħafna, ġifieri huwa post arkeoloġiku. Huwa post qaddis u għalhekk għandu jkun miksi b'mod diċenti kif qegħdin taraw biex ikun den ta' dan il-post sabiħ. Din iż-żona mhijiex biss ta' sinifikat għall-Knisja u l-parroċċa biss, bis-Sindku Rabti jispjega li aktar xogħol se jsebbaħ iż-żona. Din hija l-ewwel fażi ta' dan il-proġett kbir. Fatti wara din aħna ħankomplu nirrestawraw il-ħitan u nirrestawraw ukoll partijiet minn dan iż-Zuntier prattikament biex nagħmluh ukoll post akkoljenti għar-residenti u għat-turisti.